Wasanna lejn in-nofs tax-xahar ta' Awwissu li għalina l-Maltin ifisser lejt tal-Assunta Santa Marija u anki għal ħafna mill-ħaddiema tagħna perjodu ta' vaganzi. Shutdowns f'ħafna stabilimenti, ħafna fabbriki ifissru wkoll mument ta' vaganzi. L-ewwel ħsieb tiegħi huwa li aħna nippruvaw verament insibu mument ta' mistrieħ, mument fejn inkunu mal-familji tagħna, mal-ħbieb tagħna. Mument anke fejn ingawdu l-ibra sbieħ ta' Gżejjer Maltin u anke niċċelebraw propju il-fatt li aħna flimkien. Nawgura lil ħafna familji li se jkunu flimkien f'dawn il-ġrani ta' mistrieħ sens kbir ta' għaqda, ta' paċi u rikonċiljazzjoni. Lejl ta' Santa Marija jfakkarna festa kbira tal-Madonna. Aħna Malta din il-festa hija ċċelebrata f'tant postijiet, f'tant knejjes, li hija verament festa li l-pajjiżna iżżejnu b'dak kollu li jafu joffru l-festi tagħna. Jiena nixtieq ukoll imma nagħmel appell biex fil-festa Santa Marija nisimgħu il-vuċi ta' Sitna Marija li tistedinna biex qalbna nollu għal fuq. Biex qalbna ma tkunx biss marbuta ma' din id-dinja sabiħa, ma' din il-ħajja sabiħa, imma wkoll is-sejħa tagħna l-ġenna. Sitna Marija imtella s-sema hija sinjal li aħna għandna destin veru sabiħ li hemm bżonn nippreparaw minn din ħajja billi ngħixu f'paċi ma' xulxin mal-proxmu tagħna u ma ninsewx li Alla ta' ħnina kbira iħobbna tassew.